Il-bidla fil-klima l-akbar sfida li d-dinja taffaċċja. Hemm numru ta' affarijiex nistgħu nagħmlu biex intejbu l-futur tagħna. Nistgħu naddattawha t-tibdil fil-klima jew intaffu l-effett tagħha. Biex intaffu l-effett irridu nnaqsu l-emissjonijiet tal-gassijiet serra li jinqabdu fl-arja. B'hekk it-temperaturi ma jibqgħux iktar estremi. Biex naddattawha t-tibdil fil-klima rridu bidla fl-inġieba, is-sistemi u l-modi tal-ħajja biex nipproteġu l-familji, l-ekonomiji u l-ambjent li ngħixu fih. Iktar ma nnaqsu l-emissjonijiet issa, iktar ikun faċli biex naddattaw għall-bidliet. Hemm bżonn li neħdu ħsieb għalina u għal ta' madwarna. Tistenniex lil ħaddieħor, ibda int. #climateon.